Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali għal mod kif il-Gvern ħareġ lill-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS mill-eks binja tiegħu f'San Ġiljan u inkwetanti għax iħalli dubji serji dwar l-aġla li ħadem biha l-Gvern għax jidher ċar li l-Gvern aġixxa meta ma kellux post alternattiv moħħu u bi proċess mhux ċar ta' negozjati. Dan qalitu l-Kamra Maltija l-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija fis-stqarrija li fija qalet li dan il-pass iwassal għal tħassib serju u leġittimu minn ħafna għal mod kif Projects Malta mexxiet iċ-ċaqliq. U għalhekk li ċ-Chamber talbet ukoll għal spjegazzjonijiet trasparenti, onesti, dettaljati u komprensivi fġieħ il-governanza ġusta. Iċ-Chamber spjegat li fil-passat kemm il-darba kummentat dwar dan il-każ u oħrajn li kienu jitrattaw loti ta' art pubblika. Iżdissa, la darba l-permess għal proġett ġie revokat, xorta qed jibqgħu diversi mistoqsijiet l-aktar dwar applikazzjoni ġdida li ġiet ippreżentata lill-Awtorità tal-Ippjanar. Kompliet li temmen li proġetti bħal dan għandhom ikunu opportunità għal pajjiż biex jintlaħqu l-miri u l-ambizzjonijiet marbuta mas-settur turistiku fil-waqt li jirrispettaw l-aspettattivi tal-pubbliku b'mod sostenibbli. Fil-waqt li tapprezza l-ħidma li qed issir dwar l-emerġenza medika li bħalissa ħakmet lid-dinja u lil pajjiżna, iċ-Chamber qalet li l-Gvern għandu jkompli jsegwi każ bħal dan fl-interess tal-governanza tajba u dawk kollha involuti.